Passiġġieri tal-Air Malta li kienu ġejjin lejn pajjiżna minn Pariġi il-ħadd filgħaxija raw it-titjira tagħhom tittardja għal aktar minn darba. Dawk li tkellmu magħna spjegawlna kif kienu diġà qed jistennew biex jgħaddu mill-gejt tagħhom meta raw l-avviż li t-titjira kienet se tittardja b'nofs siegħa. Ftit tal-ħin wara l-istess passiġġieri tat-titjira KM 467 kienu infurmati li t-titjira tagħhom kienet se tittardja b'nofs siegħa oħra. Jiġifieri kienet se titlaq lejn Malta għal total ta' siegħa aktar tard mill-ħin skedat oriġinarjament. Id-dewmien ta' din it-titjira seħħ ftit sigħat biss wara li l-Air Malta rċevit l-ajruplan żejjed li fi kliem il-Ministru Konrad Mizzi kellu jsolvi l-problemi li ilha taffaċċja l-linja nazzjonali tal-ajru għall-aħħar ġimgħa. Il-ħadd ukoll The Sunday Times of Malta rrappurtat kif waqt li l-klijenti tal-Air Malta kienu qed jitilfu x-xogħol u jħallsu spejjeż żejda biex isibu għażliet oħra ta' titjiriet flok dawk li tħassru l-ogħla uffiċjali qed jaqilgħu pagi kbar. Fost dawn l-eks membru parlamentari laburista Charles Manjon ftit wara l-elezzjoni ġenerali li għaddiet gawda minn direct order ta' 30,000 euro għal servizzi legali u ta' appoġġ lill-linja nazzjonali. Minkejja dan m'hemm l-ebda informazzjoni dwar x'tip ta' appoġġ Manjon li hu notar tal-Air Malta, lanqas hu magħruf kemm jaqla f'paga bħala chairman tal-linja nazzjonali.